Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek esprima solidarjetà assoluta mal-istudenti kollha li wara sentejn għadhom mhumiex jitħallew jattendu għal lezzjonijiet fiżikament fl-Università ta' Malta. Dan wara li komplew jħorġu aktar rapporti dwar is-sitwazzjoni ta' inċertezza qed jaffaċċjaw dawn l-istudenti. Fil-fatt li taqdiet universitarji kitbu lill-Prim Ministru Robert Abela lill-Ministru tal-Edukazzjoni kif ukoll lil dak tas-Saħħa sabiex jistaqsuhom għaliex l-istudenti universitarji tħallew għal darb'oħra jintesew u qed jiġu mċaħda milli jattendu għal lezzjonijiet tagħhom b'mod fiżiku. Fl-ittra, l-għaqda studenti tal-liġi l-ELSA u l-Junior Chamber of Advocates qed jinsistu dwar it-tieġa li l-istudenti żgħażagħ ikollhom l-opportunità li jkomplu bl-edukazzjoni terzjarja tagħhom fuq il-kampus. Propju minħabba li fl-aħħar jiem xi fakultajiet diġà avżaw lill-istudenti las-semester li jibda f'Ottubru lezzjonijiet se jsiru b'mod virtwali biss. Bernard Grek min-naħa tiegħu saħaq li minkejja li huma vvaċċinati, minkejja l-attivitajiet ta' ċertu kobor qed titħallew isiru u minkejja li klassijiet oħra qed titħallew bil-lezzjonijiet, l-istudenti universitarji xorta ma jistgħux jirritornaw għal normalità fil-ħajja skolastika tagħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista stqar li fil-waqt li għandna nisimgħu mill-awtoritajiet tas-saħħa dawn għandhom jispjegaw għaliex qed issir din id-diskriminazzjoni u appella għal direzzjoni ċara għaliex id-dritt għall-edukazzjoni ta' kwalità għandu jkun priorità.